Ir-rigali tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu hu r-rigal fih innifsu u jagħtina r-rigali tiegħu. Ngħidulhom id-doni tal-Ispirtu Santu. Huma tqal, imma iktar ma jgħaddi żmien, iktar nifhmuhom u naraw kemm huma rigali eżies għalina. Nirċevuhom fil-mamdija u fil-griżma tal-Isqof u l-Ispirtu Santu jibqa' jakkumpanjana bihom ħajjitna kollha. Id-doni tal-Ispirtu Santu huma erf, fema, kunsill, qawwa, xjenza, pjetà u biża' t'Alla. L-erf li narfu nagħtu l-valur li jixraq lil dak li nemmnu. Il-fema li nifhmu għalkemm b'mod limitat l-affarijiet importanti tal-fidi Kattolika. Inkunu ċerti fuq dak li għalissa maħniex kapaċi naslu biex nifhmu. Il-kunsill, il-perfezzjoni tal-virtù tal-prudenza. Għax il-prudenza tista' tiġi pprattikata minn kulħadd, imma il-kunsill hu xi ħaġa sopranaturali. B'dan id-don inkunu kapaċi niġġudikaw l-aħjar u nagħmlu dak li hu sewwa. Insara veri m'għandhomx jibżgħu milli juru l-fidi tagħhom għax hu l-Ispirtu Santu li jiddefendihom. Il-qawwa waħda mill-virtujiet kardinali li huma l-għaqal, il-ħaqq, il-qawwa u l-qis, jew il-prudenza, il-ġustizzja, il-qawwa u t-temperanza. Dan id-don jagħtina l-qawwa biex nimxu fuq dak li jissuġġerilna l-Ispirtu Santu. Il-qawwa mhux biss tagħtina l-kuraġġ, imma tagħmel aktar minn hekk. Il-virtù tal-martri li kienu lesti li jmutu u ma jiġħdux il-fidi tagħhom. Ix-xjenza, bl-Ingliż knowledge, il-kapaċità li nħarsu lejn l-affarijiet skont il-veritajiet tal-Knisja. Naraw iċ-ċirkustanzi tal-ħajja kif jarhom Alla u x'inhu l-iskop li għandu Alla għal ħajjitna. Il-pjetà, il-perfezzjoni tar-reliġjon. Ir-reliġjon mhix l-element estern imma li aħna rridu nadoraw u naqdu lil Alla, li jkollna sens ta' dmir, li nagħmlu dan bl-imħabba, fosthom li nunuraw lill-ġenituri u nagħmlu dak li jridu minna. Il-biża' t'Alla. Mhux il-biża' kif nimmaġinaw aħna, imma dak li ġej mit-tama, li ma rridux noffendu l-Alla u nafu li se jagħtina l-grazzja biżżejjed biex ma noffendux. Huwa biża' li joħroġ mill-imħabba.